L-ex viċi kap nazzjonalista u deputat David Aġus se jkun ieħor li mhux se jkontesta fl-elezzjoni li jmiss ta' 30 ta' Mejju li ġej. Dan ġie żvelat f'artiklu tal-Mall Today fit-tieni jum tal-kampanja elettorali. Aġus li ilu snin twal jimmilita bil-kbir fih dan il-Partit Nazzjonalista okkupa wkoll il-kariga ta' viċi kap nazzjonalista fi żminijiet turbulenti ta' tmexxija ta' Adrian Delija u sansitra baqa' fil-pożizzjoni sa ftit wara l-elezzjoni ta' Marzu tal-2022 meta il-Partit Nazzjonalista sofra l-akbar telfa elettorali fl-istorja imbagħad taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. Aġus kien fil-Partit Nazzjonalista fi żmien id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, kien fil-mita tal-partit, whip u deputat nazzjonalista u anke kandidat fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew sentejlu. U issa jingħaqad ma' deputati oħrajn tal-Partit Nazzjonalista li mhux se joħorġu l-elezzjoni li jmiss bħal Clotilde Buttigieg, Ryan Kallus, Ivan J. Bartolo, Robert Kutajjar, Chris Sajt u Carol Aquilina.